sodisfatti u nħarsu l-qudiem lejn titjib fil-proċess edukattiv. Dan huwa kliem mill-Union tal-Għalliema kif matul dan ix-xahar l-għalliema u LSAs fl-iskejjel tal-Istat irċevew laptop bl-aħħar teknoloġija. Dan biex jiffaċilita aħjar ix-xogħol tal-edukaturi fil-proċess tat-tagħlim. Kif stqar il-President tal-MUT, dan kien pass il qudiem wara li kienet ilha li nħasset ħtieġa li l-għalliema jkollhom laptop ġdid. Naħseb dan kien pass importanti ħafna l-qoddim, naħseb improvement ħafna kbir minn dak li kien hemm saftit tal-ġematejlu għax fil-realtà saftit tal-ġematejlu kellna laptops qed jaqgħu biċċiet minn ma jaħdimlux, minn ma jistartjalux. Fi żmien li ġej se jkunu anke installati laptops ġodda f'kull klassi li mistennija jaqbdu mal-interactive whiteboard. Għalhekk għal Bonello, ix-xogħol tal-edukaturi fil-klassi se jkun faċilitat. Dina żvilupp importanti wkoll u xi ħaġa li l-Union ilha titlob lill-Gvern fil-fatt. U ħadd ifranka ħafna ħin, speċjalment fis-sekondarja, għaliex inti fis-sekondarja kienet ikollna problema li sakemm l-għalliem imur minn klassi għall-oħra u sakemm iqabbad il-laptop u sakemm jitla l-laptop u sakemm ħaġa u sakemm oħra, kienet jinħela ħafna żmien biex tibda l-lezzjoni. Dan kollu se jiġi frankat għal ġid tal-istudenti, għal ġid tal-għalliema u se jkun hemm sistema ħafna iktar ħalli ngħidu hekk effiċjenti. Minn mindu bdew jitqasmu dawn il-laptops kien evidenti s-sodisfazzjon tal-għalliema li wara snin twal ta' stennija biex ikollhom laptop aħjar issa għandhom għodda importanti biex jużawha mal-istudenti fi klassijiet. Dan tixdu wkoll il-Union li tirrappreżenta lill-għalliema. Ifhimni aħna rċevejna għexieren biex ma ngħidx mijiet ta' emails u messaġġi fuq Facebook u x'naf jien. Il-maġġoranza assoluta huma pożittivi ħafna. Ovvjament hemm min insaqsi dik il-mistoqsija li wieħed ikun irid jiċċekkja ftit, imma naħseb in ġeneral il-feedback huwa pjuttost pożittiv ħafna anzi.